Wasalna l-aħħar ħadd tas-sena liturġika li 34 ħadd matul is-sena, is-solennità ta' Sidna Ġesu Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Però qabel ma nagħmel ħsieb fuq il-Vanġelu nixtieq ngħid illi dawn ir-recordings tal-Priedki tal-Ħadd qed nagħmilhom fuq xewqa ta' Monsignor Arċisqof li jixtieq li l-ġid u qalli David nixtieqek tkompli. U qalli nixtieqek tkompli b'mod li jkun iżjed effettiv. Qalli rridek tippriedka bħalma kienu jippritkaw persuni bħal San Juan Crisostomo u qed jiġini f'moħħu wkoll Oscar Romero illi qatt ma mar meetings pubbliċi, il-messaġġ tiegħu kienu waslu mill-Priedka tal-Ħadd. U llum din sa tkun l-ewwel waħda. Il-Vanġelu tal-Ħadd li ġej minn San Luqa. F'dak iż-żmien il-kapijiet dew jgħibu lil Ġesu u jgħidu: salva oħrajn ħaj salva lilu innifsu jekk huwa l-Messija ta' Alla, il-maħtur tiegħu. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żufjett u resqu leħ nawlulhom bitqares u qalulu: jekk inti s-Sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. In-naħa ta' fuq rasu kien hemm ukoll il-kitba li kienet tgħid dan is-Sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħżiena li kienu mdendla beda jgħajru jgħidlu: inti m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes li ieħor ċanfru u qallu: anqas minn Alla inti ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna, tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu: ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu tassew ngħidlek illum tkun miegħi fil-ġenna. Tgħidu fis-solennità ta' Kristu Sultan għandna qudiemna il-kruċifissjoni. Iva, għaliex Ġesu huwa s-Sultan tagħna preċiżament għax ġie imsallab. Imsallab bejn żewġ kriminali li kienu quddiem din ix-xena ta' nies fejn kien hemm il-kapijiet, il-Fariżej u l-oħrajn jaraw mill-bogħod u f'qalbhom kienu qed jgħidu l-istituzzjonijiet tal-pajjiż ħadmu Alla jbierek. Tinsewx li ftit sigħat qabel Ġesu kien quddiem Pilatu. U hemm dak il-famuż dialogu bejn Pilatu u Ġesu fejn Pilatu gburi qallu: jiena nista' neħilsek ma twieġeb xejn. Inti tassew Sultan. U Ġesu jwieġbu: kieku sart nagħti hija ta' din l-art, is-soldati tiegħi ġew biex jeħilsuni. U Pilatu jgħidlu: mela inti Sultan. U Ġesu jwieġbu: iva, jien Sultan. U għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U Pilatu jgħidlu dik il-famuża sentenza: u l-verità x'inhi? Quid est veritas? U Ġesu ma jwieġeb xejn. Għaliex għax il-verità hija hu. U Pilatu li kien jista' kollox, li kellu taħtu il-kummissarju, li kellu taħtu l-imħalfin li jaħtarmu, b'saħħtu nadif fil-lamtat bil-medja qudiemu kulħadd ħdeh eżatt kif naraw aħna narawhom fuq it-televiżjoni. U Ġesu l-imbenġel bil-kuruna tax-xewk fuq rasu, bil-bżieq, bid-daqqiet.
għadu kif ġie msawwat marbut ma' kolonna flagellat, u min beża minn min? Pilatu beża minn Ġesu. Flok Ġesu beża minn Pilatu. Flok il-Knisja ma beżet mill-Istat. L-Istat beża mill-Knisja. U jgħidilna l-Evanġelista Luqa minn dak il-ħin beda Pilatu jfittex mod kif sa jeħilsu, imma ma setax. Mela, eżis insara. Għalhekk Kristu hu s-Sultan tagħna, din femuha l-qaddisin. Kemm hemm qaddisin qed jiġuni f'moħħi pereżempju San Tomas More, illi mill-Istat ma beżax minn Enriku VIII u sofra l-martirju. San Joselito fis-snin 20 quddiem id-dittatur Plutarco Calles tal-Messiku ġu f'nott 14-il sena. Meta dan id-dittatur ineħħi il-libertà reliġjuża kif qed jagħmlu llum dun il-ħafna di tal-ugwaljanza u l-hate speech u hekk u l-libertà reliġjuża, dan m'hemm xejn ġdid taħt il-kapa tax-xemx. Tant u tant qaddisin tal-ewwel seklu, Linu, Kletu, Klement, Kornelju, Ċiprianu, Kosma u Damjan. U tant qaddisin li ma beżawx mill-imperaturi Deċju, Neruni, Dioklezzjanu. L-ewwel Alla, viva Kristu Re, u l-setanin waqfulhom. U hekk tridu tagħmlu llum intom, anke f'Malta. Tibżawx minnhom. Ftakru, Pilatu beża minn Ġesu, u mhux bil-maqlub. U fuq is-salib Ġesu hemmhekk kien il-ġudizzju. Għamlu dik l-għażla jew tal-ħallil tajjeb jew tal-ħallil ħażin. Fidejkom din l-għażla. Imma tibżawx, taqtawx qalbkom, Alla magħna, is-sewwa jirbaħ żgur, kunu bħal qaddisin, sfidawhom lis-setanin tal-art u bil-kurċifiss fidejkom, intom toħorġu rebbieħin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu dejjem ikun infaħħar.